L-editur eżekuttiv tal-Gazzetta Malta Today, Kurt Sansone, u l-professur Marie Briguglio, it-tnejn laqgħu tajjeb id-diskors tal-President Miriam Spiteri de Bono u t-tnejn li huma qablu li b'dak li qalet u kif qaletu hi kellha bidu tajjeb ħafna għall-Presidenza. Sorpriż pożittivament kemm bil-forma tad-diskors u anke bil-kontenut tiegħu. Bil-forma għaliex il-mod kif indirizzat dak l-ewwel diskors. Inti għandek sala mimlija dinjitarji, però kienet persuna li kienet kapaċi tikkomunika mal-persuni li għandha qudiema, però kien diskors ukoll li kwalunkwe persuna ordinarja, anke li m'għandix skola, setet tifhmu u tifhem x'ridet tgħid il-President. L-istess sostniet il-professur Marie Briguglio qalet li oġbuha diversi punti. Laqatna ħafna kemm il-darba aċċennata l-governanza. Bżonn ta' riformi, bżonn ta' li n-nies ikollhom iktar fiduċja fl-istituzzjonijiet, li mingħajr ma semmit reliġjon tkellmet fuq il-moralità. Pereżempju, il-bżonn li naħdmu bis-sewwa u għas-sewwa biex nikkwota il-klim tagħha. Oġobni il-fatt li semmiet li r-reba l-flus hija bħal vizzju u li tagħmel ħsara s-soċjetà. L-editur eżekuttiv jsemmi punti ieħor separati li semmiet il-President Spiteri de Bono u li jitratta l-formazzjoni tal-Parlament. Self-confidence li pereżempju titkellem fuq il-bżonn ta' sistema elettorali li tkun aktar rappreżentattiva. Mhijiex ixu li n-nies bil-forsi jitkellmu fuqha, però kemm il-darba nisimgħu diskors dal-pajjiż imma finalment irridu jkunu ġiex partiti l-kbar li jiftehmu biex tinbidel il-Kostituzzjoni. Sansone qal li bl-istess mod ma ddejqitx titkellem dwar l-inkjesta ta' Daphne Caruana Galizia u dwar il-bżonn ta' twettiq ta' aktar miżuri minn din l-inkjesta. U d-diskors eċċeda l-aspettattiva ta' Sansone u Briguglio. Kien hemm aspetti li seta tkellmet fuqhom li iżda ma tkellmitx fuqhom, jew li m'għamlitx l-enfasi li forsi xtaqt jien. Intik eżempju, pereżempju meta semmit li t-tfal noħorġuhom fil-kampanja ħalli jsiru jħobbu il-kampanja u japprezzaw dak li għandna, jiena kon nistenna naqra iktar saħħa fuq il-fatt sakemm qatt għandna dak li għandna, għax fuq kollox mhumiex it-tfal li qed jaqirdu l-ambjent imma l-kbar. Eċċediet l-aspettattiva tiegħi u naħseb dik is-sinċerità, persuna intelligenti ħafna, però dik is-sinċerità, dik is-sempliċità, direct to the point u li ma beżax tgħid li għandha tgħid fil-ħin opportun u b'mod b'diskors meqjus ħafna. Kemm Sansone kif ukoll Briguglio qablu bejniethom li kollox ma kollox għalhekk id-diskors kien wieħed konċis u mingħajr fanfarri żejda illi matulu ħareġ il-vera karattru tal-11 il-President tar-Repubblika.